Mhux waħda, tnejn jew tlieta, iżda 6 u 8. Daqshekk qed ikollu bnadar fil-gallerija tiegħu Lino Buħaġar bħalissa fi żmien li qed toqrob lejn tmiem mal-Euro 2016. Skont il-pajjiżi li jkunu se jilagħbu, Lino jdendel il-bnadar. Jumejn qabel ma bdiet il-Euro 2016, sansitra dendel il-bnadar tal-pajjiżi kollha li qed jieħdu sehem fil-kompetizzjoni. Lino m'għandux bnadar ta' pajjiżi Ewropej biss, ftit xhur ilu nexxielu jgħaqad il-bnadar tal-pajjiżi kollha tad-dinja. Iżda għaliex bnadar? Buħaġar ilu dilettant tal-bnadar minn meta kellu 13-il sena, fejn kollox beda blasta ta' xkupa ta' parsi qarblu fuq il-bejt. Iżda mbagħad id-delizzju mar ferm lilin minn hekk. Il-kompetizzjoni ta' tazza tad-dinja iżdiet għamlitni dilettant. Kont narhom muru meta bdejt nidħol il-belt, bdejt nixtri ma nitnastax rajthom lu kollha li kellu tal-pajjiżi u l-kollezzjoni dejjem baqgħet tikber, dejjem baqgħet tikber. L-anzjan Ħamruniż beda l-kollezzjoni tiegħu billi kien jixtri l-bnadar mill-pajjiżi li jmur fihom. Jirrakkonta btala partikolari fejn meta mar l-Awstralja żar suq kbir f'Melbourne u sab wieħed jarma l-bnadar. Mar darba xtara li sab u reġa' mar. Arġajt mort għandu, għalli għaraftek, għalli dan, u dakinhar xtajt $400. Għandu li kellu ħattomlu, għalli mank, għalli għawizjed bħalek, għawnek, għalli. Iżda biex illum il-ġurnata għandu l-bnadar tal-pajjiżi kollha, Lino xtara numru sostanzjali minn fuq l-internet. Minkejja l-età avvanzata tiegħu, l-imħabba u dedikazzjoni li għandu lejn id-delizzju xprunaw biex jitgħallem kif juża l-internet. U lum il-ġurnata kapaċi jordna u jixtri kollox waħdu. Kont nibgħat għalihom kull ġimagħtejn, għall-4, daqqa 5, daqqa 6, qed tifhem u fi żmien ġimgħa kont nirċevihom da. U llum bħalma rajtu bajnejkom hemmhekk il-kollezzjoni hija magħluqa. B'kollezzjoni ta' aktar minn 300 bandiera, ix-xewqa ta' Lino hija li issa uliedu li tuliedu ikomplu fuq il-passi tiegħu. Nibda se jiġri minnhom dawn, imma għandi n-neputi jħobbuhom ħafna. Jibżgħu għalihom, jżommuhom, jożżuhom, għaliex dawk il-bnadar kull bandiera fiha storja.